Il-Gvern Malti huwa l-iktar fdat fl-Unjoni Ewropea u saħansitra l-poplu Malti għandu iktar fiduċja fil-Gvern milli għandu fil-Parlament jew fl-Unjoni Ewropea. Dan irriżulta minn stħarriġ xjentifiku li jsir għall-Unjoni Ewropea magħruf bħala l-Eurobarometer. Jirriżulta li 55% tal-poplu Malti għandu fiduċja fil-Gvern, filwaqt li hija biss minoranza ta' 32% li qalet illi ma tafdax lill-Gvern. 13% qalu li ma jafux. Dawn ir-riżultati jikkontrastaw bil-kbir ma' dawk fl-Unjoni Ewropea fejn kienu biss 27% taċ-ċittadini li qalu li jafdaw lill-Gvern, bi 68% jiddikjaraw li le, 5% qalu li ma jafux. Dan jikkontrasta bil-kbir ukoll ma' sitwazzjoni f'pajjiżna ftit ta' snin ilu. Fl-2012 kienu biss 34% tal-Maltin li jafdaw lill-Gvern, mentri 52% kienu sostnew li m'għandhomx fiduċja fih. Jekk wieħed iħares lejn il-fiduċja fil-Parlament Nazzjonali, isib li 49% tal-Maltin għandhom fiduċja f'dan il-Parlament u 36% le. 15% ddikjaraw li ma jafux. 52% wieġbu li għandhom fiduċja fl-Unjoni Ewropea u 29% qalu illi le. Il-Maltin għadhom jemmnu li l-immigrazzjoni hija l-iktar kwistjoni li tħassibhom biex xogħol l-ekonomija fost l-inqas illi jissemmew. Dan f'riflessjoni tal-qagħda ekonomika tajba f'pajjiżna u hawn ukoll riżultatu differenti mill-bqija tal-Ewropa. Fil-fatt 80% tal-Maltin qalu li l-ekonomija sejra tajjeb. Dikjarazzjoni li għamluha biss 39% tal-Ewropej. Aktar minn nofs il-Maltin intervistati fl-2012 kienu jħossu li l-ekonomija sejra ħażin. Illum dan il-proporzjon naqas għal 11% biss. Fl-istess ħin 83% qalu li l-qagħda finanzjarja fid-dar tagħhom illum hija tajba u 66% taw l-istess tweġiba għax-xogħol tagħhom. Fis-stqarrija l-Gvern qal li jilqa' din l-aħbar li ddeskrivija bħala konferma tal-ottimiżmu u fiduċja fl-amministrazzjoni ta' pajjiżna. Il-Gvern sostna r-rieda tiegħu li jkompli bil-ħidma ħalli l-qagħda tal-familji tagħna tkompli titjieb u jkompli jitkattar il-ġid.